kitla, aħraq li bela! Isma, illa minn fejġi, minn Mela, propja la missieri. Wara. Meta kien żgħir, imbagħad taħu laqam ieħor missier, u mbagħad kien hemm xi ħadd għalli mistek meta kien żgħir kien jgħidulu il-kitla. Għalli inti kitla żgħira. U għalli il-kitla. Baqadlek, interessanti ħafna kitla, malajr, għaxa tinħossni eċitat, xtiema għandkom din is-sena. St. Patrick's Day, Irlanda. Alright. The Mal-YouTube. Irish, where are the Irish? Vote for Kitla. Tajjeb, Tajjeb. Intom bħala nies kemm edin. Nifhimni toddom fuq subajk. Good luck, ħamsalaw. Issa Thank you, nerġu grazie. nintaqgħu Kitla. Kienet, x'inhu xogħolok hawnhekk mal-Kitla? Xogħol tal-ħadid. Is-second leader, u l-ewwel leader il-Kitla ġifieri. Kitla, hu li ma- Aj, ma xurġieħ taras! Isma, xiex tagħmel inti ġifieri? Ara xi għandna ma bilax il-karru! Kollox fidejk jew għandek lajnuna? Għanna lajnuna. Tajjeb. Komplu għajnu għamela. Tajjeb. Weħedna ma namlu xejn. Ne. Bejnitna, għedin naqwaħedkom biex ma nitqax il-kitla sewa. Bejnom in-nisa! Għal wahda għanna 2-3. Xinti tagħmel owna? Namel il-karta bajda. Tajjeb, u fadallek naqra x'tagħmelu. Proset, ejja, good luck selmelhom waħda hemm. Ejdilhom biex jivvotawlkom. Ijwa, votaw għal-Catland Friends. Is-sinjura u ara rasek għax tagħmel bħal kitla. U taħbat il-kappell. ħażin. Graciella, x'inhu xogħolok? Nixi. Nixi, u daqsek għal. Ejja, grazzi, tissi daqxej, ma jimporta xejja, grazzi. Ella għad-soppardi, x'inti tagħmel int? Eża niksi biex komplu jiksu għatindellek il-karta. Ma nafx indunajġ ma naqa ma ksejx li wkoll bil-pincel. Sewa, ejdilhom ħajivvutalkom. Votawna il-Catland Friends Carnival Company! Ej! Kitland Friends ġviri, kuna mill-kitla un bat it-teacups. Aħna xolna naddu dwal. U jena smajt li għandek ħafna paċenzja. Il-ti ċajta, għad biex għaddi bollejċ kollox. Veru, għad il-faċenza. Mela kompli. Kristjan, inti xinti tagħmel? Daw lokal. Imma bħalissa qiegħed. Break. Aw xalija! Għalissa nfassara il-leader tagħna jgħabbi break. Steve, xinti tagħmel? Nżom niskorfina. Aw xalija! Ġobbandek! Klient. Nisbuħun dellek. Kont se ngħidlek, skont se nitfallek idejja, u kon paddeħ nara xtiċlis ma dak il-pinsell. Kitland Friends Carnival Company! Viva l-Carnival! Aw xalija, b'tistħjana, Graziella!